Telaw għal 15 in-numru ta' mejta fit-traċedja tal-lukanda Rigopiano li ntradmet taħt il-borra wara valanga fir-reġjun ta' Abruzzo. Il-membri tal-iskwadra l-emerġenza fl-aħħar sigħat sabu numru ta' katavri oħra bħala parti minn tfittxija intensiva fiż-żona li ilha għaddejja għal diversi jiem. Illum saru wkoll funerali ta' wħud mill-vittmi li tilfu ħajjithom fil-valanga. Waqt li komplet il-ħidma tas-salvataġġ ma kienx esklus li jinstabu aktar vittmi tal-valanga fis-sigħat li jmiss, bit-tfittxija qiegħda tkompli. Rapporti qalu li l-iskwadri għall-emerġenzi kienu qed jippruvaw jippenetraw ħajt tal-konkrit li jagħti lejn bar tal-lukanda bit-tama li jista' fadal il-ħajjin f'dik is-sezzjoni, dan meta 14 persuna għadhom neqsin. Fit-traċedja tal-lukanda salvaw 11 persuna, fosthom 9 li ttellaw minn taħt il-borra. Sadattant illum fl-Italja kien irrappurtat inċident ieħor fejn mietu 6 fit-tiġrif ta' helikopter li kien qed jintuża f'missjoni ta' salvataġġ u li seħħ f'żona ċentrali tal-Italja iddominata mill-muntanji. L-inċident li m'għandux x'jaqsam ma' traċedja ta' Abruzzo seta' kien dovut għal ċpar oħxon.